L-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista, David Casa u Peter Aġus, ma jridux li jkun hemm dibattitu fil-Parlament Ewropew dwar il-ġenoċidju fil-Medda ta' Gaza. Dan wara waqt plenarja fi Strasburgu fl-aħħar jiem ivvutaw kontra mozzjoni mill-grupp tal-Partiti tax-Xelluk li propona diskussjoni immedjata f'dan ir-rigward. Mindu bdiet din il-gwerra f'Ottubru tal-2023, eluf, fil-maġġoranza nisa u tfal innoċenti, inqatlu f'Gaza mill-forzi militari Iżraeljani li kontinwament ibbombardjaw ir-reġjun ikkontrollat mill-Ħamas, u li aktar qabel dan tal-aħħar invada parti mit-territorju Ludi fejn qatel u ħataf diversi persuni. Anke l-Qorti Internazzjonali tal-Ġustizzja f'The Hague iddikjarat fl-aħħar jiem li dak li twettaq Iżrael f'Gaza hu deplorabbli u l-okkupazzjoni minnu ta' territorju Palestinjan hu illegali. Iżda quddiem dan kollu, Casa u Aġus esprimew l-indifferenzi tagħhom flimkien ma' numru ta' deputati minn pajjiżi oħra li l-koll ġew esposti mill-grupp politiku fuq il-midja soċjali. Fil-fatt, il-grupp Xellugi ippubblika l-ismijiet kollha tal-membri parlamentari Ewropej li vvutaw kontra li l-Unjoni Ewropea tiżguti dak li qed iseħħ f'Gaza. Il-lista turi lil Casa u Aġus bħala l-uniċi MPs Maltin li vvutaw kontra l-mozzjoni. Waqt li Roberta Metsola ma tistax tipparteċipa f'votazzjonijiet bħal dawn minħabba r-rwol tagħha ta' President tal-Parlament Ewropew, ta' min jiffakkar il-kritika internazzjonali li din laqtet fl-aħħar xhur. Dan wara li min jedda u bla approvazzjoni żaret Iżrael flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen eżatt wara l-attakk tal-Ħamas u tat l-appoġġ tagħha lil forzi Iżraeliti qabel dak li riżulta fl-massakru fir-reġjun f'20 ta' snin. Metsola u von der Leyen it-tnejn kienu akkużati li għandhom id-demm tal-innoċenti fuq idejhom fil-protesti internazzjonali li seħħew, inkluż f'pajjiżna stess.